Hibernians skisbu l-ewwel 3 punti tal-istaġun meta ftit sabu diffikultà biex jerbu l-Gżira United bl-iskor ta' 3-1. Hibs minn fuq fit-12 minuta meta minn free kick ta' Izzikier li ħabat mal-barriera bil-ballun jasal għan Jay Grek li xxut saħtu tiegħu minn barra kaxxa ikun imxellef mid-difensur ta' Gżira Gabriel Borer bil-goalkeeper Haber kompletament sorpriż. Fit-22 minuta Gżira jersqu lejn il-lasti ta' Hibs b'xutta Riccardo Correa li jispiċċa barra. Żewġ minuti wara l-Maruns iġibu l-iskorin daqs meta minn free kick b'inġut ta' Steve Pizzani li sab lil Maxwell Maja li waħdu u xxamplat fil-qalba ta' difiża bir-ras xeħet il-ballun fix-xibka. Fit-tieni taqsima Hibs ħarġu ferm aggressivi u rdupjaw fil-50 minuta meta kien Gabriel Iskier li qassam lejn Jay Grek li waħdu qudiem Justin Harder ma żbaljax. Gżira wet u reazzjoni u fit-53 minuta xutta Riccardo Correa għadda qoli. Il-Paulisti kienu għacċana r-rebħa tant li fl-74 minuta għamluhom tlieta meta kien hemm cross mill-aħjar plejer tal-logħba Jay Grek bil-ballun jasal għand Ferdinando Apa li bir-ras jeleb lil Haber. Kien bidu mill-aqwa għall-Paulisti li għandhom lan li jerġgħu jisfidaw għall-unuri finali. Gżira United iridu jinsew din għall-partita fil-waqt li jittamaw li jerġgħu jibdew il-konsistenza li kellhom sa l-istaġun li għadda. Riżultat finali Gżira 1 Hibernians 3. Plejer tal-logħba Jay Grek ta' Hibernians ikkontrolla il-partita. Il-referi Ismael Barbara.